Dawk li fil-każ tal-ismart meters ma resqux il-quddiem u rregolarizzaw il-pożizzjoni tagħhom se jiffaċjaw proċeduri legali. Żvela dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt il-programm Disset. Wara dawn l-aħħar żviluppi One News tkellem mal-kap eżekuttiv tal-korporazzjoni Enemalta, Frederick Azzopardi. Azzopardi reġa' konferma li kien hemm aktar negozji mill-djar li kienu involuti fit-tbagħbis tal-ismart meters. Fuq kollox fisser kif l-iskema ta' siġġimat dwar it-tbagħbis fl-smart meters ħallit ir-riżultati. Filwaqt li aħna kellna ċertu informazzjoni ta' kif kien qed isir it-tbagħbis u min kien involut, permezz ta' dawk is-siġġimat fejn il-persuni b'mod volontarju resqu l-quddiem taw l-informazzjoni kollha u ovvjament aċċettaw li jħallsu il-flus tal-unregistered consumption, aħna daħlet informazzjoni ġdida, informazzjoni li ma kienetx fidejna, li permezz tagħha anki nista' ngħid li ċ-ċirku li kien involut fil-tbagħbis tal-smart meters irnexxielna inkisruh. Issa dawk li ma daħlux fl-iskema se jkunu qed jiffaċċjaw il-konsegwenzi hekk kif kien imwissi sa mill-bidunet. Staqsejna wkoll il-Frederick Azzopardi dwar il-każ tal-files li kienu nstabu moħbija. Sa issa nista' ngħid li proċessejna numru sostanzjali, proċessajna madwar 30% fejn minn daw 30% se nkunu irkuprajna €900,000. Ovvjament din is-somma titla' aktar kif jiġu proċessati il-files kollha. Jirriżulta li bħalissa qed isir li proċessar u l-evalwazzjoni tal-files u għadhom qed jissejħu l-persuni involuti u responsabbli minn dan in-nuqqas. Fuq kollox saħaq li sal-aħħar ta' din is-sena mistennija tkun kompluta l-investigazzjoni dwar iż-żewġ każi.